l tar ta' ristoranti bħala mezz ta' prekawzjoni kontra t-tixrid ta' koronavirus f'pajjizna wassal biex aktar stablimenti tal-ikel iduru ma' situazzjoni u l-operat ta' xom. Il-trasport tal-ikel zdiet ferm ekk faktar nies jinsabu ma' luqa jordnaw l-ikel. Dal-istazzjon tkellem mad-direttur ta' kumpanija f'Malta li toffri s-servizz li t-wassal l-ikel sħun u bnin minn stabliment għal kull dar More than We're currently experiencing more than 50% increase week on week, um, which which is good. We're obviously experiencing big decrease in other areas, such in the uh, cab rides. So, I mean, we just see people's priorities shifting, I guess. when there's a threat like this. Għalli aktar ristoranti għati ilbu fuq sistema digitali biex jaċċettaw l-ordnijiet tal-ikel u għek l-operat taħħom jibqaddej. We're definitely onboarding as many as we'd like. We're probably increasing about uh, 15 a week, 15 new restaurants a week. Um, if we had enough equipment, I think we'd we'll be onboarding about 50 restaurants a week. Is-sur-reparti temm jgħid lil-limxija tal-koronavirus xorta ma situazzjoni sabiħa. Saħa li mill-mor kulħa qed l-ħelu lista. ista Idħol fuq u emmek tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq one. Permezz ta' one play.